5 ħaddiema oħra tal-Ena Malta ġew sospiżi mix-xogħol hekk kif 3 impjegati ġew sospiżi t-tlieta. Dan hekk kif il-korporazzjoni bdiet investigazzjoni fejn instabu madwar 1000 meter imbabas. Dan il-każ issa jinsab f'idejn il-pulizija. Dan l-allegat tbabis jinvolvi iktar minn 1000 smart meter biex dawn juru konsum inqas ta' elettriku, fejn ġew sospiżi 5 impjegati oħra ma' dan il-każ. Il-Ministru tal-Enerġija qal li t-tariffi raħsu għax jemmen fil-ġustizzja tas-soċjetà u żied jgħid li dan l-abbuż ma jistax jiġi ittollerat. Ġewwa l-Ena Malta sibna wara l-elezzjoni sitwazzjoni diżastruża. F'kull sezzjoni, f'dak li għandu x'isam mal-installazzjoni tal-meters, sibna li s-serq kien sploda. Mill-2011 u l-2012 is-serq tela l-medja ta' 10%, ġifieri miljuni kbar fis-sena li qed jinsterqu. U dan jirrabja ħafna lili u jirrabja lill-familji u lin-negozji onesti li taħallsu. Aħna nemmnu fil-ġustizzja soċjali u għalhekk raħasna t-tariffi u żgur mhux se nitolleraw is-serq. F'Mejju nedejna inizjattiva ġdida minna control room ġewwa l-Ena Malta li xogħla huwa li tanalizza fejn jista' jkun hemm is-serq u tagħmel inspections. Sibna pattern li hemm madwar 1000 meter li kien imbabas. Jidher ċar li kien hemm nies involuti interni, il-bieraħ kien hemm 3 min nies li ġew identifikati bħala sospetti, daw ġew sospiżi, illum ġew sospiżi 5 impjegati oħra, ġifieri s'issa għandna 8 impjegati tal-Ena Malta li ġew sospiżi. Jiena bħala Ministru rrabjat fuq dan kollu. L-appell tiegħi huwa lin-nies hemm barra li għandhom l-informazzjoni jiġi jkellmuna u min għandu b'xi mod jew ieħor meter imbabas jiġi il-qoddim biex jirregolarizza l-pożizzjoni tiegħu. Il-pulizija ġew mitluba biex jinvestigaw dan il-każ u mistennija li jresqu dawn l-impjegati quddiem il-qorti. Il-Ministru Mizzi qal li s-serq tal-elettriku huwa smat li jlaħħaq l-10% tal-konsum tal-elettriku li jfisser telf ta' 30 miljun euro fit-dħul kull sena. U appella biex min għandu xi informazzjoni jersaq lejn l-awtoritajiet konċernati.